Imma dak li għatlikom John u inkwetanti ħafna. Mifhem, John mhux ħadd ivvinta xi ħaġa bħal din, dix interessa għandha. Le, minn dikinhar ma ħaditx ruħ. Omkom lilu biss għandha. Għalija missierkom u l-bidu u tmiem ħajjitha. Dbati ħafna iżjed. Ma taf skola lel. U tkun mifrut minna. Mhux immurru niġi? Barra fi żjed periklu. Periklu. Periklu mhux kollhom kien. Anka taqsam it-triq hemm il-periklu. Illum waqgħet fuq is-saħħta tal-flus. Iva John, saħħta. Kemm aħjar dik il-biċċa ħobż biż-żejt mill-pranzu li ħejjejt in-najent. Mur John, għajdilhom jiklu. Ma jistennewniex, jien m'għandix abdiet. Ma kienx ċajta Franco. Miskina Elvira mietet żgħira.